Kienu 15, fadal wieħed. 13 il-katavru li wieħed kellhom jitniżlu fil-baħar. Mohammed Adam Oga, l-unika wieħed li żgiċċa minħal il-mewt wara jiem fuq dingi u li fl-aħħar sigħat li għamel fuq il-baħar kellu miegħu biss il-ġisem bla ħajja ta' Ismail. Iżda fi kliem Oga stess u ma kienx intebaħ li sieħbu kien miet meta kienu għadhom fuq id-dingi. F'intervista mqanqla li tal il-ġurnal Times of Malta, Oga rrakkonta kif hu kien ilu 15-il sena li beda l-vjaġġ tiegħu mill-Etjopja. Vjaġġ li kellu jtieħ ħajja ġdida. L-istess tama tiegħu qasmuha miegħu 14-il persuna oħra, fosthom mara tqila. 14-il ħajja, anzi 15 li ntemmew fuq il-Baħar Mediterran ma' kull tama ta' ħajja aħjar. Oga spjega kif kienu ilhom 11-il jum fuq il-baħar li matulhom għaddew minn ma' ġenbhom kemm vapuri kif ukoll helikopters u li l-immigranti abbord id-dingi pruvaw jiġbdulhom l-attenzjoni billi jgħidu għall-ajut. Iżda kien kollu ta' xejn u ftit wara spiċċaw il-provvisti tal-ikellu tal-ilma kif ukoll il-fuel. Mingħajr kien misħana tremenda u bla ilma ħellu l-immigranti f'disprament bdew jixorbu l-ilma baħar, iżda saħħithom bdiet sejra lura minħabba fekk u wieħed bdew imutu. Ix-xemx tiżreġ fuqhom fissret li l-ġisma ta' dawk li bdew imutu malajr bdew il-proċess ta' dekompożizzjoni u għaldaqstant dawk li baqgħu ħajjin ma kellhomx għażla oħra għajr li jniżlu l-ġisma ta' sħabhom fil-baħar. Oga ra li kull wieħed minn dawk abbord jitniżżel fl-ilma. Kull wieħed għajr Ismail li baqa' miegħu sal-aħħar sigħat, b'Oga ma jintebaħx li sieħbu fl-aħħar sigħat kienu wkoll tilef il-ġlieda mal-mewt. Kellha tkun operazzjoni tal-Forzi Armati ta' Malta li salvat ħajjet Oga. Illum jinsab jirkupra fl-Isptar Mater Dei, iżda minn barra diżidratazzjoni qawwija jidher li m'għandux komplikazzjonijiet oħra. Oga li għandu 38 sena ħallas $700 għal vjaġġ li kellu jtieħ futur aħjar u m'għandu l-ebda memorja tas-salvataġġ, iżda esprima l-gratitudni tiegħu lejn l-AFM, persuni li Oga qal bagħthom Alla biex jisalvawh.